Nibża x'in nersaq nimla żir ilma minn ġolbir. Qalbi titmewwet f'sidri, kull ħsieb taslim itir. Il-ħerża qed titmermer u l-fdal tal-ġebel iswed tilef it-tont ta' surtu is-satal lewn l-irmiet. Ix-xaqqaq lagħtu mkittef miżbuħ bi ftit tiċliq u fiċ-ċaflis nistenna xi ħadd jikser xi sieq. Għaġeb tal-eġubijiet dal-għodu kmieni x'imkien mort ma' ġenb il-bir. Nara madwar il-ħerża qed jikber il-ġarġir. U kesa dawra mejt il-ġebla mielħa blewn aħdar il-ġarġir. U l-fjura bajda tefet riħa taħraq titnikker fuq il-bir. Issa l-ħerża ħadet bixra ta' ma nafx x'sħarijiet. Naf li llum niżżilt is-satal tellajt ġmiel ta' ilmijiet. Ma nibżax innersaq waħdi ħdejn il-bir, jibqa' l-ħsieb taslim ġo moħħi bla ma jtir. Jonqos biss li nagħmel għatu fuq it-tont ta' ftuħ il-bir biex inħalli s-satal fuqu meta nkun imlejt iż-żir. Għada tinżel lil ta' xita, naħżnu l-ferħ tal-ilmijiet bejn dirajn il-bir fid-dalma u fis-skiet.